L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ppubblika ċifri dwar is-safar tal-Maltin fit-tieni kwart tas-sena bejn April u Ġunju u ppreżenta wkoll l-istampa sħiħa għall-ewwel nofs ta' din is-sena. Bejn April u Ġunju, residenti f'Malta għamlu aktar minn 214,000 safra, żieda ta' 2.5% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Fl-istess 3 xhur, l-att tal-jieli li qattu barra l-pajjiż naqas marġinalment għal kważi 1,500,000 lejl biex kull turist minn Malta qatta medja ta' kważi 7 iljieli. Il-biċċa kbira tal-iljieli kienu mqattajn f'akkomodazzjoni mhux mikrija. Ir-raġuni ewlenija tas-safar kienet għall-btala waqt li kien hemm min ivvjaġġa biex iżur l-ħbieb u qraba. Fit-tieni kwart tas-sena, l-Italja baqgħet l-aktar destinazzjoni popolari għas-safar minn Malta. Aktar minn terz tas-safar li oriġina minn hawnhekk f'dawn it-3 xhur kien għal żoni differenti fl-Italja. L-NSO provda wkoll tarif dwar in-nefqa tal-Maltin f'safar li sar minn April sa Ġunju li laħqet is-somma ta' 195,100,000 euro. Ras għal ras, kull persuna nefqet medja ta' 911 euro. F'ħarsa lejn is-safar tal-Maltin fl-ewwel nofs tas-sena, iċ-ċifri juru li saru kważi 420,000 safra, li jfisser 7.6% aktar mill-perjodu Jannar-Ġunju tas-sena l-oħra. Dan is-safar issarraf fi 3,100,000 lejl imqattajn barra, żieda ta' 10.6%. Fl-ewwel 6 xhur tas-sena wkoll il-Maltin żiedu bi kważi 3% in-nefqa tagħhom fis-safar illi laħqet 388,500,000 euro. Ras għal ras huma nefqu 925 euro.